Celebrating music, a selection of good causes, ktieb li jiġbor fih parti minn patrimonju rik torgnijiet illi nsibu f'pajjiżna. Fil-fatt f'Malta għawdex nsibu mal 140 organi li jmorru lura sas-seklu 16. Dan il-ktieb ippubblikat minn Heritage Malta jiġbor fih 12 proġett li saru permezz tal-Fond għal Kawżi Ġusti illi mhux biss jagħti spjegazzjoni tar-restawr iżda jixħet dawl fuq il-mekkaniżmu tal-istrument mużikali li nsibu f'diversi knejjes. Waqt it-nedija tal-ktieb li saret fil-Knisja Parrokjali dedikata lil San Giuseppe fl-Msida bl-Orgni fl-Isfond, Godwin Vella li huwa inkarigat mill-pubblikazzjonijiet ta' Heritage Malta spjega dwar l-importanza ta' din il-pubblikazzjoni li tippreserva il-patrimonju kulturali. L-iskop tal-pubblikazzjoni ovvjament kien biex iddokumenta tal-proċess u biex qajjem kuxjenza għarfien dwar l-importanza ta' dal-patrimonju. Huwa patrimonju rik ħafna li mur lura mijiet ta' snin. F'Malta għandna patrimonju ta' organijiet kemm bħala frixa ta' numru kif ukoll ta' żmien għaliex imur lura il fuq ma' 500 sena. Il-ktieb Celebrating Music isegwi l-ewwel pubblikazzjoni Conserving Art li fih jiġbor xogħlijiet li saru mill-Fond għal Kawżi Ġusti. Il-ċermen tal-Fond għal Kawżi Ġusti Mario Kutajjar qal li din il-pubblikazzjoni tmur li lien minn informazzjoni fuq ir-restawr imma jidħol f'aktar dettall dwar l-istorja tal-organi f'pajjiżna. F'dan il-ktieb ma sibx biss kif sar ir-restawr ta' dawn l-organijiet għandek 12 l-organi, 12 il-proġett, 8% tal-patrimonju nazzjonali fejn jidħol l-organijiet u mhux qed ngħidu biss l-istorja, mhux qed ngħidu biss x'sar bħala restawr, imma kif jaħdem organi. L-ġgant tal-istrumenti mużikali li meta jitħaddem minkejja l-kobor tiegħu joħroġ ħoss delikat li permess tiegħu ikun isu qed jiemet ta' orkestra sħiħa. Għat nedija tendew il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkemri u il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana. Il-Ministru Xkemri fakkar kif l-aħħar snin dan il-Fond investa ma 10 miljon euro f'numru ta' proġetti. Fil-waqt li il-Ministru Caruana saħaq li dawn il-proġetti huma wkoll xhieda ta' kontabilità ta' fondi pubbliċi.